oħra tgerbet u għawna din flimkien biex niċċelebraw dan il-bidu ġdid. Sena oħra waslet fosna biex tkun ix-xemx li tagħti d-dija u teleb kull muskur. Pozitività, solidarjetà, m'hemm xejn li jfixkel dan il-vjaġġ, ugwaljanza llum naqdu l-kol it-tmun, ġo ħajjitna l-ferħ ikun. 12 xahar qudiemna biex nimlew flimkien qudiemna b'tama għal-ġejjien. 12 xahar għalina hemm fil-qrib. 12 xahar bħal fjamma jiddu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqien. 12 xahar għalina hemm fil-qrib. Sena oħra tgerbet u int min int tal-imeta tista' dawwar l-impossibbli f'realtà. Sena oħra waslet u int kif int f'liema stat tista' ssib il-qawwa, issib il-verità. Pozitività, solidarjetà, m'hemm xejn li jfixkel dan il-vjaġġ, ugwaljanza llum naqdu l-kol it-tmun, ġo ħajjitna l-ferħ ikun. 12 xahar qudiemna biex nimlew flimkien qudiemna b'tama għal-ġejjien. 12 xahar għalina hemm fil-qrib. 12 xahar bħal fjamma jiddu mingħajr tmiem b'imħabba vera b'dawleqien. 12 xahar għalina hemm fil-qrib. Pozitività, solidarjetà, ugwaljanza llum naqbdu l-kol it-tmun. 12 xahar qudiemna biex nimlew flimkien